Fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni kritika pass meqjus minn bosta fid-direzzjoni it-tajba dwar il-ħatra ta' kumitat għal governanza fiħdan il-Kabinett. Dan il-Kumitat tal-Kabinett mistenni jieħu rendikont tal-passi li jkunu twettqu brabta mar rakkomandazzjonijiet mill-Kummissjoni Venezja u mill-Greko. Dan anki biex jitresqu emendi u l-liġijiet meħtieġa biex il-pajjiż jassigura aktar governanza u li din tkun waħda mill-prioritajiet ewlenin tal-Gvern. Iżda għal dan kollu, il-Kap Nazzjonalista reġa' kien kontra. Jekk irridu nagħmlu xi tip ta' għodda għal governanza tajba, ma nasibx li dak huwa il-metodu kif isir. Fuq ir-radju tiegħu Adrian Delija infexx jattakka lil Prim Ministru Robert Abela. Delija reġa' nesa li 5 snin ilu il-Gvern għadda liġi għall-emerġenza għat-tibdil fil-klima. Fil-pront saħaq li n-nies mhux jifhmuh. Forsi ħafna nies għadhom ma fehmux eżatt u rridu nibqgħu nispjegaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.